qatt ma tuża flus pubbliċi illi ġejjin mit-taxxi tagħna kollha, tagħna l-koll. It-taxxi tagħhom intużaw biex flok imorru ħalli jiġu rranġati t-toroq, ħalli timbena skola ġdida, ħalli l-isptar ma jkunx hemm l-iffullar illi hemm bħalissa, ħalli jiżdiedu s-servizzi tal-gvern lill-poplu minflok marru għand kumpanija privata. Bejn istituzzjoni indipendenti bħall-Awditur Ġenerali u Owen Bonnici bla dubju jiena nemmen lill-Awditur Ġenerali. Il-Prim Ministru huwa skomdu, meta tidher skomdu bil-fors qajjem is-suspetti. Bil-fors. Tajt dan il-bnida mhux qed jgħidli il-verità. Qed tgħidli kif tista' tipprova illi il-Prim Ministru Joseph Muscat kien involut personalment. Jiena ngħidlek mhux jiena nipprova, ippruvah dan l-Awditur Ġenerali fir-rapport tiegħu. Ma jistax jitwemmen. Jista' jgħid li jrid il-Prim Ministru. Ejja niftakru illi Joseph Muscat tela blajta qabel l-elezzjoni illi f'pajjiżna għandna ndaħlu kultura ta' responsabilta politika. Mill-Cafe Premier illum mhux riħa ta' kafe ħirġa, mill-Cafe Premier illum riħa ta' korruzzjoni ħirġa. U għal dan huwa responsabbli Joseph Muscat.